tasbu bis-swit il-qronfol. Inselmulkom u nilqawkom għal programm ieħor ta' etimoloġija. Il-programm fejn nozzu f'nisel il-kliem biex nifhmu aħjar l-istorja tiegħu. Fil-programm tal-lum se nitkellmu fuq żewġ espressjonijiet ħelwin li tassew fihom xtomot. Fl-ewwel parti, Sefora Frankalanza se tkellimna dwar l-espressjoni idiomatika fuq ix-xwik. Waqt li fit-tieni parti tal-programm, Giusy Gatt se jkellimna dwar l-etimoloġija tal-qawl fl-aħħar tal-mazzita issib iż-żbiba. Ejjew nibdew mix-xewk u x-xwik. Grammatikament, il-kelma xwik hija l-plural ta' xewk, waqt li xewkiet hija l-plural ta' xewka. Nistgħu naqblu li x-xewk nassoċjawh mal-uġigħ, mal-iskumdità, jew b'mod aktar metaforiku mat-tiġrib tal-ħajja. Ma tantx nieħdu gost meta nsibu xi xewka jew tnejn fħuta wara li suppost ikunu naqqewilna, jew lanqas ma nieħdu gost jekk xi żunżana tagħtina x-xewka għax it-tingiża tagħha tkun qawwija u l-ġisem jaf ikollu reazzjoni qawwija għaliha. Hawn min, pereżempju, tintefaħlu siequ u tiġi qisha ballun jekk it-tingiża tkun natat hemm, jew għar minn hekk hawn min jintilef minn sensieħ jekk forsi jkollu reazzjoni severa. Insibu wkoll ir-rizzi li huma miżawdin bix-xewk. Irridu noqogħdu b'seba' għajnejn biex ma ndaħlux xi xewka minn tagħhom meta nkunu qed nowmu qrib il-blat. Bejn kull xewka, ir-rizzi għandu swaba, it-tentakoli, li bihom jaqbad mal-blat. Hawn l-interessanti marbut max-xewk u r-rizzi u min jagħtik ix-xewka, imbagħad jagħtik ir-rizza. Il-qawl hawn irid ifisser li għandna nieqfu mill-ewwel lil min jagħmlilna l-ħsara, għax imbagħad kapaċi jagħmlilna għar. Simili bħal ħut u r-rizzi li dawn tal-aħħar sa ftit snin ilu f'Malta kienu jisservew mir-ristoranti bħala salza l-malaġin, insibu wkoll il-bajtar li fih ix-xewk. Il-bajtra tax-xewk hija speċi li taqa' taħt il-familja tal-kaktus. Issiba l-aktar mal-ġnub tal-għelieqi u meta titqaxxar tista' tittiekel. Xi ngħidu wkoll għal dan il-qawl marmut mal-bajtar u max-xewk. Niesna kienu jgħidu il-bajtar tax-xewk ma jagħmilx ħawħ. It-tifsira tiegħu hija li m'għandekx tistenna t-tajjeb minn min ikun ħażin. Ma nistgħux ninsew ukoll il-wart li fih ix-xewk u bekk intaffu xi ftit l-idea tax-xewk man-negattiv biss. Infatti, issa li riesqa l-elezzjoni min jaf kemm ikun hawn nies fuq ix-xwiek sakemm jitħabbar ir-riżultat. Nagħlaq issa bl-aħħar qawl marbut max-xewk u l-wart. Il-Malti jgħid li mill-wart joħroġ ix-xewk u mix-xewk joħroġ il-wart. Jiġifieri li mill-affarijiet it-tajbin joħorġu affarijiet ħżiena u viċi versa. Tlaqna nisimgħu lil Sefora Frankalanza tagħtina informazzjoni dwar ix-xewk u x-xwik. Qiegħed fuq ix-xwik, qiegħda fuq ix-xwik, nisimgħuha ta' sikwit imma xi tfisser eżatt u minn fejn ġejja. Mela x-xwik huwa l-plural tan-nom xewka. It-traduzzjoni litterali ta' din il-frażi hija on tenterhooks bl-Ingliż, jiġifieri daqs li ikun istħajlu lil xi ħadd bil-qiegħda fuq siġġu bix-xewk. Jiġifieri ma jiflaħx iżomm is-sabar jew joqgħod bi kwietu għax hemm ix-xewk qed inigżu fil-fatt. Allura iħossu eċitat, iħossu anzjuż. U x-xewk ġeneralment nassoċjawh mal-ħażin, pereżempju jiena l-ewwel ħaġa li tiġi f'moħħi hija l-kuruna tax-xewk li libsu lil Ġesu meta salbuh. Hemm ukoll meta tniggess subajk b'xewka u tweġġa, jew pereżempju meta niklu l-ħut u noqogħdu attenti li ma nibilgħux xi xewka. Nirreferu wkoll għal xi ħadd bħala xewka jekk ikun imqareb jew xi ħadd pezza kwistjoni. Jiġifieri l-assoċjazzjonijiet ta' din il-kelma huma aktar negattivi, però l-espressjoni tista' tkun anke pożittiva jekk dak li jkun ħerqan għal xi ħaġa li se tiġri, pereżempju persuna tinsab fuq ix-xwik għal jum tat-tieġ li qed joqrob. Għandna espressjonijiet oħrajn ukoll marbutin max-xewk li huma ġeneralment negattivi wkoll. Pereżempju meta ngħidu ġismi qam xewk għax ħadd xi aħbar ħażina, pereżempju, jew tibda tibża. Żrajt il-wart u ħareġ li x-xewk minn xi ħaġa pożittiva ġiet negattiva, ġiet ħażina.
jew il-sienu fih ix-xewk appuntu ngħidu il-sien inigges għax dak li jkun mhux mill-Halloween forsi u jgħid affarijiet lil dak li jkunu weġġawh. Għandna wkoll ismijiet topografiċi ġejjin minnhom xewk, pereżempju r-raħal tax-Xewkija f'Għawdex u fil-fatt raġel mix-Xewkija insejħulu Xewki. Din l-espressjoni kif edna mifruxa ħafna, ngħiduha ta' sikwit u nisimgħuha ta' spiss u anke nsibuha fil-kultura popolari. Pereżempju fil-kanzunetta Xewk u Xwik tal-grupp lokali Il-Brikkuni. Fl-ewwel album ta' dan il-grupp li jismu Kontrabanda hija kanzunetta sentimentali għal b'ħafna kanzunetti storbjużi u ironiċi. Kanzunetta li titratta l-imħabba u l-karatteristiċi li jinbidlu fi bniedem li jkun qed isir iħobb il xi ħadd u fil-fatt il-kantant ikanta li l-maħbuba ħaditu minn fuq ix-xewk għal fuq ix-xwiek għax minn ħsus koroħ u negattivi permezz tal-esperjenza emottiva tal-imħabba sar ħerqan għalli ġej. Jiġifieri hawnhekk naraw eżempju ta' din l-espressjoni mill-lat pożittiv. Fit-tieni parti tal-programm se nitkellmu fuq il-qawl fl-aħħar tal-mazzita issib iżbiba. Juicy Gatt se jipprova jurina li dal-qawl popolari mhux minn dejjem kien jingħad b'dal mod u maż-żmien ġarrab bidla f'kelma minnhom. Infatti, dari, flok il-kelma żbiba kienet tintuża l-kelma anċlita u kienu jgħidu li fl-aħħar tal-mazzita issib il-qanċlita. Intom tafu x'inhi l-qanċlita jew għal xiex kienet tintuża? Ikolli nammetti li qas jien stess ma kont konxju tagħha, imma lissa ħanħallikom ftit bil-kurzità ħalli tisimgħuha minn fomm il-kelliem tal-lum. Ħanaddi kelmtejn ħfief fuq dal-proċess tat-telf ta' kliem. Minkejja li hija qafsa ta' qalb għal wirt orali u eventwalment miktub, li l-lessiku jintilef minn ġenerazzjoni għal oħra, dan huwa proċess naturali fil-sienna f'kull lingwa. Jiswa mitqlu deb li kemm jista' jkun nippreservaw il-vokabularju u l-idjoma Maltija. Għax ġala darba jintilfu, imutu mewta naturali u diffiċli ħafna jitqajmu lura mill-mewt. Għaliex allura kelma bħal qanċlita tintilef, maż-żmien u ma tibqax tintuża. Hemm diversi raġunijiet. Iżda l-aktar ovvja hija l-introduzzjoni ta' kliem aktar modern li jispiċċa jieħu post dak ta' qabel. Bil-konsegwenza li fi ftit ġenerazzjonijiet xi kliem isir obsolet u jinqata' mit-taħdit. Nistgħu naqblu li l-progress jista' jkun tajjeb, imma fl-istess waqt ma rridux nitraskuraw dak li huwa tagħna u dak li għandu storja ta' mijiet ta' snin, għax awtomatikament il-lingwa tiftaqar. Tlaqna nisimgħu lil Juicy Gatt ikellimna fuq it-telf tal-kliem u l-etimoloġija tal-qawl fl-aħħar tal-mazzita issib iżbiba. Għadni niftakar ħafna snin ilu kont għadni l-iskola sekondarja, nikkalkula li kelli xi 15-il sena. L-alliem tal-Malti kien qed jaqra biċċa letteratura magħna fil-klassi u minnhom qal din hija kelma qadima li issa intilfet. Sieħbi xi żewġ bankijiet tal-iskola għal bot minni u l sebgħu u bliktar ton innoċenti u bliktar kurzità ġenwina. Għallu kelma kif tista' tintilef ser. U għadni niftakar il-ħarsa fajnejn l-għallim, u l-sieħbi għallu inti l-lum, li ma kelma l-aktar li tuża, karozza, jew karozzin, jew karettun, kien għallu. U dak, illi ftit ta' sin oħra kien jittama li sejħu liċenzja tal-karozza, mux ta' karettun, għallu karozza, dan kien fl-aħħar ta' snin 60, sewa. L-għallim għallu bizmin il-kelma karettun tintilef. U da sieħbi ħares lejna u lejn l-għallim, jissurri tgħid da xi daqsxejn maħniex kif tista' tinsa x'inhu karettu dak iż-żmien sewa. Imma llum m'għandix nistaġbu għaliex uliedna għaru każa għalina ma jafux nofs il-kliem li konna nafu aħna meta konna tamparhom sewa. Imma hija verità li l-kliem jintilef ma' żmien. Issa sal-lum aħna għadna ngħidu u nifhmu x'qed ngħidu. Illi fl-aħħar tal-mazzita sibna żbiba u nkunu rridu ngħidu illi konna mixin tajjeb, kollox mexa biex il-ġid, konna qed naħsbu li se nispiċċaw kollox bislima u mbagħad fil-ħar minuta sibna problema li żammitna. Imma billi tkun qed tiekol mazzita u ssib żbiba, x'ikun ġara? Ma jkun ġara xejn, tibqa' fuq kliemi. Anzi, jitgerger naħseb għax il-mazzita suppost li jkollha aktar minn żbiba waħda hija parti mill-riċetta. Hemm xi ħaġa
ħażin allura u snin ilu kont nitkellem ma' familja illi kienu bejjija tal-laħam mill-ġid. Ara din ukoll senja, mill-ġid ġifieri mill-antenati. Il-missieri kien ibih il-laħam, nannu bih il-laħam, bużnannu il-laħam probabli iktar minn hekk. U dawn għaluli li jiftakru l-espressjoni oriġinarjament kienet fl-aħħar tal-mazzita sibna il-anċlita. Ara issa tagħmel sens, sewa għax anċlita taqbel ma' mazzita b'mod li żbiba ma taqbilx ma' mazzita, imma mbagħad anċlita x'inhi. Intom tafu li l-mazzita sewa bħal salsetta trid tkun marbuta minn żewġ trufijiet inkella milli tagħha joħroġ barra. Issa biex torbota, mhux biex bispaga jew xi biċċa fil-diferru jew xi biċċa aljetta li hija ta' żmien, imma fil-verità mhux dejjem kien faċli illi ssib biex torbot dawn mazzit ħafna drabi u l-salzett kien isir fid-dar tal-istess bejjeħ tal-laħam sewa. Dana dari meta irridu mmorru lura ħafna fi żmien sewa, meta l-kampanja kienet ma' miegħek mimlija ħaxix ħażin jew selvaġġ x'ma sarx ngħidu ħażin issa. Kien hemm xitla jgħidu la anċlita li fost il-wera u t-suk li kienet tagħmel bħal ħjut irqaq ħafna daqs ħajta ta' minċot, imma li kienu b'saħħithom biżżejjed biex torbot it-trufi tal-mazzita u nimmaġa anki tat-salsetta bihom. Ara l-biċċessa tagħmel sens għax hekk inti tkun qed tiekol mazzita u ssib ir-rabta l-irbit bil-anċlita sewa isa spaga ġo ħalqek. Dik problema daqsxejn, sewa tobżuqha minn ħalqek. Imma biżmien il-kelma anċlita bħalma qal l-alliem tal-Malti insomma intnesiet. U l-Maltin illi jkunu jixtiequ li l-biċċa tagħmel sens ħolqu kelma oħra u daħlu fil-fema tiegħi kelma żbiba. Għax dik taqbel ma' kelma oħra illi nużaw xi kultant meta ngħidu sibna trabilja u intop ma nistax ngħid hawnhekk imma tafu li min insomma. Imma naħseb jiena għalkemm daru fejn qatt ma tkun 100% ċert, imma din hija reġistrata anke fid-dizzjonarju l-letteratura tagħna l-espressjoni fl-aħħar tal-mazzita sibna l-anċlita. U l-anċlita hija r-rabta li tkun marbuta biha l-mazzita. Jintasbu bis-swit il-ronfon kif tbatti x-xemx sajfija